Udinese xejn, Inter xejn. Sfortunatament illum ġejna frustrati, għax naħseb dik hija l-kelma frustrati għaliex labna kontra tim li l-unika tattika illi naħseb jaf juża hija tattika Park di Bass għax wara Catenaccio għall-antika daqqa l-fuq u mbagħad jara l-mulej. Inter li minnaħa l-oħra forsi stajna nkunu naqriżit attenti fuq quddiem fil-fatt dinak minister żbaljatija it-tielet jew raba logħba li l-attakkanti tagħna ma skurjawx. Biss anki fid-dawl tal-fatt li ġo San Siro rajna lill-Atalanta tirbaħ kontra iċ-champions tax-xitwa, anki demertu tagħna sa ċertu punt, ir-riżultat huwa diżappuntanti. Issa orrejt gwadanjajna punt imma ifimnija. Brebħa stajna niġu daqshom. Ħasra il għaliex ovvjament din il-logħba anke ħabba fini ta' konsistenza kellna nirbħuha, imma mifimnija. Meta tilab kontra tim illi l-unika logħba tiegħu hija kollha wara u viva l-kappillan ma tista' tagħmel xejn iżjed. Nar kif jew din il-logħba, nhar it-tlieta għandna logħba importantissima tal-Koppa Italja, għandna derbi ieħor, bħas-soltu mhux se nikkummenta ħafna fuqha. Ejja naraw imma li għall-inqas nhar it-tlieta noħorġu tal-ġiel. Inkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube għal iżjed kontenut bħal dan kif ukoll għal programm l-intervista li qed ikollna kull nhar ta' ħamis fit-8, klik, kif ukoll anke għal sessjonijiet ta' live gaming bħallum ġimgħa wkoll ikollna ikompli l-Antonello Sports Blog Formula 2 Challenge. Kontenut ġurnalistiku fuq Facebook, kif ukoll fuq is-sit tagħna antonellosportsblog.wordpress.com. U segwu koll kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing u ejabet.com. Kif lestu minn dan kollu bħalma nemmendilkom għamlu li xjaten tridu. Il-komplement tas-serata tajba ħbib.